Malta offrit li tospita taħdidiet ta' paċi dwar is-sitwazzjoni fil-Libja. Stqarrija tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin qalet li l-offerta ta' Malta saret wara laqgħa straordinarja tal-Kunsill għall-Affarijiet Barranin il-ġimgħa fi Brussell fuq talba tar-rappreżentant Oli u Viċi President Josep Borrell Fontelles. Matul id-diskussjoni dwar il-qagħda fil-Libja, Malta esprimit tħassib qawwi dwar l-iżviluppi attwali madwar il-kriżi fil-pajjiż ġar ta' Malta u affermat mill-ġdid il-konvinzjoni tagħha li l-unika triq il quddiem hija soluzzjoni politika u diplomatika bbażata fuq il-proċess ta' Nazzjonijiet Magħquda. Malta tenniet li ma taqbilx ma' interventi barranin fil-Libja u ssieħbet fis-sejħa għal tneħħija mill-eskalazzjoni fil-Libja u madwarha. Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin qal is-soluzzjoni għal paċi, is-sigurtà, l-istabbiltà u l-prosperità fil-Libja titlob waqfin mill-ġrid fit-tul. Sostna li huwa l-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda li għandu ċavetta għal din is-soluzzjoni. Matul il-laqa, Malta sostniet li l-komunità internazzjonali għandha titkellem b'vuċi waħda għal ġid tal-poplu Libjan biex jitħares il-bilanċ delikat tas-sigurtà u stabbiltà li bħalissa jipprevali fir-reġjun. F'dan il-kuntest u b'appoġġ għal proċess ta' Berlin li għaddej bħalissa u li mistenni wassal għal tlaqqieq ta' summit fil-ġimgħat li ġejjin, Malta offrit li tassisti fil-proċess bit-tmexxija ta' taħdidiet li għandhom il-potenzjal li jġibu l-paċi fil-Libja u l-istabbiltà f'dan ir-reġjun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.